insibkom u noqtolkom. Kienet din it-teddida li rċivew 3 Kolombjani li ġew f'pajjiżna sabiex jaħdmu bħala escorts. B'dawn id-dettalji jiġu żvelati kif bdew proċeduri kriminali kontra Taljan li qed jiġi akkużat bit-traffikar tal-persuni. Damiano Nicastro li huwa residenti Żurriq qed jiġi akkużat li traffika 3 nisa Kolombjani, tzija u żewġ neputijiet tagħha. Huwa ġie akkużat li sfruttom sesswalment, uża l-vjolenza fuqhom u perswadihom sabiex jaħdmu bħala prostituti f'Mejju ta' din is-sena. Fil-proċeduri li bdew il-ħamis xedet waħda mill-vittmi, fejn permezz ta' video conferencing hija spjegat li dan ix-xogħol tagħmlu sabiex tibgħat il-flus lill-familja tagħha fil-Kolombja. L-allegat vittma xedet kif waħda min-neputijiet tagħha kienet ilha f'pajjiżna sena u kienet tafu tafda lill-akkużat. Iżda minkejja li kienu ftehmu li n-nisa se jħallsu lil Nicastro 100 euro kuljum, dan il-ftehim inbidel bl-imputat jitlobhom aktar flus. Mixjieda ħareġ illi n-nisa kellhom profil fuq websites differenti f'pajjiżna u kienu huma illi jiddeċidu kemm jitħallsu u s-sigħat illi jaħdmu. Bil-klijenti jikkuntattjawhom fuq WhatsApp. Hija spjegat illi wara l-wasla tagħhom f'Malta Nicastro flimkien ma' raġel ieħor bl-isem ta' Paolo kienu talbuhom 2000 euro oħra għal-kera. Bil-irġiel jitolbu 2000 oħra addizzjonali illi n-nisa rrifjutaw li jħallsu. Ftit jiem wara seħħet laqa propju bejn Nicastro waħda min-neputijiet fejn allegatament offra lin-nisa sabiex iħallsu 100 euro kuljum illi kienu jkopru kera persentaġġ mill-introjtu mix-xogħol tagħhom u anke t-titjiriet tagħhom bejn Malta u l-Kolombja. Inkella jħallsu 50 euro u persentaġġ mill-ħlas ta' kull klijent u anka kera. Kien hawn illi żewġ nisa l-oħra rrifjutaw għaliex il-prezz kien għoli wisq biex hud tispjega li kien Nicastro illi jiġbor il-flus. Fix-xhieda tagħha ħareġ kif in-nisa kienu jħallsu 300 euro fil-ġimgħa, iżda kien hemm ġranet illi l-irġiel baqgħu jitolbu aktar flus, bin-nisa jirrifjutaw illi jħallsu iżjed. Eventwalment iddeċidew li joħorġu mill-appartament illi kienu jikrulhom u f'dan il-punt l-irġiel talbuhom 10,000 euro. Intant fix-xhieda ħareġ kif il-passaporti tan-nisa kienu miżmumin mill-irġiel u għalhekk kien diffiċli sabiex huma jaħarbu minn pajjiżna. U li kien fil-mument li huma ħarbu mill-appartament tagħhom u marru jgħixu fieħor meta rċivew teddida mingħand Paolo illi se jkun qed isibhom u joqtolhom jekk ma jħallsuhx. Dan fil-waqt li anke qeddidhom illi se jkun qed iweġġa lill-familji tagħhom fil-Kolombja. Il-każ mistenni jkompli fil-ġimgħat li ġejjin.